Buonasera a tutti gli ascoltatori di Mixon. Illum daqxie burdata tajba rħin u l-biraħ waqt il-loba ma konċ. Għax sad 90 minuta u ma koroħ għal-kem naħseb li ġiet ir-rebħa jisu kien hemm dik daqxie ansjeta waqt il-loba li stajna personalment tal-anħajja biss kienet partit ostika. Partita li minkejja li għamilna half time nilabu kontra 10 persuni, naħseb li xorta ma konniex tajbin daqshekk. Is-soltu storja, il-lasta ħobna ħafna, ħafna u ħafna, irġajna l-biraħ il-qatna ġiex lasti, imma il-lasta hija parti mill-logħba. Naddu għal-partita. Partita Roma Monza, stennejt li ħajkun hemm dan it-tip ta' andament tal-partita minħabba l-fatt li il-waqfa kif darba servitna ta' ġid għax konna qed nitilfu l-ewwel waqfa li kellna biss darba t-tieni waqfa bżajt li ħad tkun inna waqfa li ħaġġibilna daqsxejn impatt negattiv. Fil-fatt anka rajt daqsxejn Roma li kienet Roma jiena mhux Roma tas-soltu, speċjalment anka Lukaku. Jinħass irridu nqisu li dal-plejers tant qed jilagħbu logħb. Li fuq kollox inti għax-xogħol mhux kull jum tmur u jkollok tista' issib kulħadd, imma dawn irridu naraw x'ħajja intensiva jgħixu dawn in-nies. Imma tgħidli għax imħallsin il-minjum mhux kwistjoni għax kemm kun imħallas u xogħol ma kwistjoni anka tal-atmosfera u l-ambjent. Jiġifieri dawn li huma trenjati sew, imma xorta hemm l-element uman, hemm l-element psikoloġiku u li dan jaffettwa kollox fil-partita tal-futbol. Mela, wara li x-xnijat li għaddew minnhom Zalewski u El Shaarawy, nirringrazzja l-ħanin Alla għalkemm għadu xejn mhu konkluż jew xejn ma ġie stabilit eżatt imma huma ġast insinwazzjonijiet u għalkemm huma insinwazzjonijiet daw ħajġibu destabilizzazzjoni fit-tim dak li jkun qed jirċievi fuqhom. Mela, l-iskurja l-Shaarawy għalija naħseb kienet sorpriża sabiħa. First of all konninna li l-Shaarawy ma narawh isib ix-xibka. Apparti minn hekk, ix-xini meta xi ħadd jakkużak u din tkun kollha implikazzjonijiet gravi fuqek mhix xi ħaġa sabiħa. Ġifieri l-bniedem dawn il-fatt l-iskorja taħal daqsxejn boost fil-fatt anke minn forsi qatt jisegwi l-intervisti wara l-partita naraw li El Shaarawy fil-fatt infaq jikbi. U hemmhekk joħroġ l-umanità kollha ta' dawn in-nies li aħna ħafna minnhom nagħmluhom idoli tagħna ma wara dawk il-persuni hemm nies qalb u moħħ ukoll. Jiġifieri il-fatt li El Shaarawy bekk għalija kienet bikja liberatorja għax dan ħadd ma jħu pjaċir xi ħadd jitfalek it-tajn hekk anke speċjalment jekk inti tkun innoċenti ħadd ma jħu pjaċir li jiġi isu mitfuħ f'xibka jew li din tista' taffettwa b'mod negattiv lill-persuna. Ġifieri jiena fimni El Shaarawy ma nikolx il-kilxa u laqqas ngħidlilkom naħlef għalih biss. Ir-raġel huwa eżemplari u apparti minn hekk naraw ġifieri dan kemm huwa professjonali plus li huwa bniedem mill-iktar lejali għat-tim ta' Roma. Ġifieri dan meta kienet ġitu l-okkażjoni sewwa fajara mar barra minn Malta aw marra mill-Italja, skużawni, imma reġa' sab u ġie lura f'postu Ruma plus hekk anke kien lest li l-istipendju ovvjament ma kellux x'jaqsam ma' dak taċ-Ċina.
imma anki issa biex jerġa' jkompli l-prosegwiment tal-karriera tiegħu ma' Roma huwa dispost li dan sewwa jerġa' jnaqqas is-salarju tiegħu. Illum mhix xi ħaġa komuni li naraw plejers ta' dak il-kalibru li jnaqsu s-salarju tagħhom, imma El Shaarawy huwa dispost jagħmilha. And that means a lot illum. Speċjalment illum qed ngħixu meta naraw l-affarijiet sewwa qed naraw li l-plejers illum maċċem bandieri bħal ma niftakru minnu tal-età tiegħi jiftakar nies kbar u bandieri, pereżempju, għal Zanetti mal-Inter, Maldini mal-Milan, Del Piero mal-Juve, Totti mar-Roma. Dawk it-tip ta' plejers illum sfortunatament m'għandniex narawhom. Issa, min issa ngħid li El Shaarawy huwa ta' dak il-kalibru, min issa ngħid li El Shaarawy għax meta ġittu l-okkażjoni telaq biss, imma illum tagħna ġifieri risposta ċara kemm għandu għall-qalbu l-kuluri tar-Roma, sofor u ħomor, u qed naraw ġifieri li dan huwa dispost biex jibqa' Ruma għax l-ambjent raħ u hemm ċertu feeling tajjeb mat-tim huwa lest li jonqos bis-salarju tiegħu. Issa, għall-logħba, il-logħba kif qedtilkom kienet logħba li stennejt l-andament tagħha kien hawn xi ħadd għalli ħadd itilfu mal-Monza. Dak li rajnih dal-għodu biex kunu tafu bejnietna di, dal-għodu rajna xi ħadd tawwek minn tagħna li Anastasi naħseb ma li xi suffara nhar is-sibt ma ħnafaw. Ħanafaw. U alla jbierek kombinazzjoni keċċinna l-Mourinho. Hija kemm tibżgħu minnu. Kif kulħadd jibża minnu dar raġel? Nikkritikah ġieli l-Mourinho iva, ma ħattellawna Milan għal-kesħa, aħna mdorrijin fix-xemx u fil-ġmiel, keċċulna l-coach. Ma jimpurtax. Jien fil-fast dispost nagħmel il-programm li jmiss għalkemm ħankunu away ġol kesħa ta' San Siro. Nagħmlu ma' xi ħadd, imma qalu li ħajgħodu jara l-karozzi, m'hemmx tagħmel. Tajt apparti walla ma jkunx hekk għax aħna hawnhekk irridu nagħtu messaġġ kbir dan il-programm. Messaġġ li għalkemm aħna min iżomm mal-Inter, minn mal-Milan, minn mal-Juve, minn mal-United, aħna għandna common denominator li huwa il-futbol. U joġobna l-futbol mhux il-futbol modern, imma l-futbol fejn jiddomina l-qalb. Jekk alla jrid issib il-logħba li jmiss ta' nhar il-ħadd, skużawni mhux is-sibt, għax ma nafx kif daħħal ta' frasi li s-sibt. Naraw x'ħatkun. Finalment, ir-Roma b'din ir-rebħa ġejna 8 punti inqas minn leaders tal-klassifika li huma intelli ħanifaċċjawhom nhar is-sibt stess ġewwa darhom. Naħseb ħajkun test tajjeb. Minix ngħid li ħanerbħu, minix ngħid li ħaniġu draw. Kellek tgħid li niskommetti nagħmel X. Uno X, jiġifieri ma rridx nipprova hija realtà u bħalissa l-Inter għaddejjin minn fejn aħjar minn Roma, imma dak issa nħalluh għall-programm li jmiss. Individa fuq din logħba tal-lum kienet logħba ostika. Logħba li l-Monza huma l-Monza, tgħidli mela inti ma kulħadd ostiku hekk. Mela meta tiġi minn waqfa, u speċjalment it-tim tar-Roma għandu ħabta jagħmel dawn l-affarijiet. Wara l-waqfiet, u speċjalment ikollok inti ħafna diversi players li jkunu qegħdin mat-tim nazzjonali, ovvja daw ħajġu jkollok it-traveling li jaffettwa ħafna. L-ambjent, sakemm terġa' tambjenta ruħek, daw kollu affarijiet huma fundamentali fid-dinja tal-futbol. Ħafna mill-punti mhux l-ewwel darba li jintilfu speċjalment f'lobbiet fejn għalkemm jidhru on paper huma faċli ma sfortunatament ir-riżultat ma ġiex, fil-fatt il-bieraħ kellna nistennew aħna sa 90 minuta biex blukkajna r-riżultat. U ma ninsewx li huma kienu bis-10 min-nies biex inkunu realistiċi. Il-logħba tal-futbol illum iktar minn qatt qabel saret logħba tal-moħħ. Ta' min isemmi wkoll xi ħaġa li qed kienet pożittiva, reġgħet il-bieraħ kienet il-fiduċja
which is paying back, u l-prestazzjoni tajba ħafna tandiċka, tgħid li rajnih mal-Monza, all right. Jiena nemmen li plejer jidher tajjeb jew le, irrelevanti minn it-tim ikun. Għax inti tista' tagħmel żbalji madornali kif kien jagħmel Ibanez meta kien jiġi msejħ is-sjonno. Bħala logħba rajna li l-logħba kienet iktar milli onestament, semni di parola faċili, imma laqas naf niddiskrivi il-kelma li kellha l-logħba. Strictly speaking, ma kienx bilanċjata, biss pretendejt ħafna iktar li t-trottil jingħafas min-naħa tar-Roma ma ġara xekk. Labu logħba kawta, logħba ta' konteniment, u mbagħad is-soltu kif ġie l-mument propizju jisu żdiedu ftit ir-ritmu lejn l-aħħar tal-partita. Nixtieq li kieku ir-Roma ma ġebdux daqshekk, onestament, għax flok sija u nofs ta' mistrieħ il-futbol ġiblek sija u nofs ta' stress. Imma ir-riżultat ġie kif qed diġà kien hemm mill-lasti li huma parti fundamentali mill-logħba, biss l-ottimiżmu qisu reġa' qed jirrenja ġol Olimpico. Il-logħba li jmiss ifhimni ħad tkun test qawwi. Minix ngħid li ħad ikkomprometti l-istaġun għax naħseb diġà kien hemm logħbiet li sfortunatament ħsibnihom li ħajkunu faċli on paper imma jafu kompromettew l-istaġun biss jekk tiġi rebħa mal-Inter ħanibdew naraw ħadibda tikber il-grinta l-fiduċja u ta' min insemmi wkoll li għalija xorta jiena l-impatt ta' Chris Smalling fuq Roma huwa kbir ħafna. Ġifieri data min jqis li aħna r-Roma bil-formazzjoni titolari tas-sena l-oħra, formazzjoni anke li kważi kienet l-istess meta qed insemmu d-difensuri fuq wara dik li rebħet li waslet għar-rebħ tal-Conference League u l-oħra li waslet għall-final misruqa tal-Europa League. Kellek lil Smalling kolonna u lil Ibanez. Kif ġew l-affarijiet sfortunatament preferew iċedu lil Ibanez biex żammejna Smalling imma xorti jissoltu Ruma ma tantx titħab. Issa, badna ċertu ritmu nispera sa l-istess ritmu ikompli qisu 11 ta' Mourinho qed jiġu defined f'liema sens. Tgħidli mela jista' jkollok 11 persuna, 11 player defined meta jkollok il-lob f'dan il-level iva. Ikollok ċerti ċertezzi, per eżempju, ikollok bħal difensur Mancini, ikollok iċ-ċentrokampist li għadna fl-opinjoni tiegħi ftit ċejki. Biss għadna il-formation dejjem tinbidel, tgħidli iva, huwa importanti rotation, imma meta inti tkun wasal biex tikkompeti speċjalment flik ikollok isu dak il-nukleo ta' players. Jiena ma naramx iktar minn 12-13 ikunu ġeneralment dawk li r-rota tdur bejniethom. In the meantime ukoll qed naraw il-progress mill-infermerija ta' Tammy Abraham li jgħidu x'jgħidu ċerti nies jiena li hija wieħed mill-aqwa strikers li għandna. U it's nice li jkollok bniedem bħal Tammy Abraham, immaġina jkollok il-Tammy Abraham reserve. Dybala is-soltu storja hija ħasra għax huwa talent enormi. Lukaku wkoll il-bieraħ ma rajtux fil-forma brillanti tas-solta kemm meta jagħmel ġiex mossiju ikun hemm dik iċ-ċaqliqa u ta' min jinnota li l-bieraħ Lukaku wkoll wara kien assenti milli nniżel l-ismu fl-scorers biss il-partita tiegħu kienet xorta notevoli. Verrina ħażin issa, kważi kull logħba li kien hawn skurja. Mela, x'qed nistenna dil-ġimgħa wkoll għandna il-partita tal-Europa League, jekk Alla jrid nhar il-ħamis li ġej, dawk li m'għandhomx ma nżommu nistidinhom li jżommu magħna, jien fl-aħħar mill-aħħar meta jilagħbu t-Taljani kollha anke inkluż il-Lazio. U di importanti li ċerti supporters jifhmuha. Meta tim Taljan f'każ li inti żomm ma' tim Taljani, jew tim Ingliż f'każ li żomm inti ma' tim Ingliż, huwa sabiħ li t-tim ta' pajjiżek li jirrappreżenta pajjiżek jerbaħ minħabba l-fatt tal-koefficient UEFA. Biss
Il-lejla ħanerġa' nagħlaq bħalma għalaq ftit ilu. Dil-ġimgħa minn isegwi għall-futbol lokali jiena għadt minn dawk li nħobb immur il-ground. Il-bieraħ ingħatat minuta silenzju għal dawk kollha li ħallewna li ġew mid-dinja tal-futbol. Jalla il-futbol ikompli jwassal daw il-messaġġi ta' paċi. Ħajħallikom issa fuq dan il-ħsieb jalla l-futbol ikun mezz ta' għaqda u mhux mezz ta' ġlied, inkomplu waslu l-messaġġi ta' paċi għax jien bħala missier meta qed nara dawk il-videos ta' tfal mixrudin demmhom iċarċar hemm bla ħajja inħoss ħafsa ta' qalb. U jalla mela l-futbol jintuża biex inwasslu messaġġ ta' unità u għaqda u jibqa' jintuża l-futbol bħala mezz għal din l-għaqda. Ħaħallikom il-lejl tajjeb, nirringrazzja lil kulħadd speċjalment lilkom li qed issegwuna u fuq kollox il-messaġġ tiegħi għal-lejla ieħor huwa dan. Minn hu ftit ieħor ħanaddu għal waqfa pubbliċitarja napprezzaw ħafna jekk intom tagħmlu użu minn dawn is-servizzi għax kieku l-lejla aħna maħniex hawn. Grazzi, il-lejl it-tajjeb u forza Roma. Jekk Alla jrid tisimgħu il-kummenti tiegħi nhar il-ġimgħa fil-programm ħajkonna apposta fuq it-tazzi tal-Ewropa u minn hawn nirringrazzja lil kulħadd dak li segwuna. Notte. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ħajja tifranka ftit flus fil-waqt li tkompli tixtri bil-kumdità, Game Breaker fetaħ skema li meta inti tixtri online mis-sit uffiċjali tagħhom jew mill-ħanut li għandhom ġewwa bil-Kirkara, int tkun tista' tiggwadanja punti li eventwalment tkun tista' tsarraf fi skonti eċċezzjonali. Mela isma' minnha u tibqax taħsibha, tipprofitta minn din l-iskema l-ġdida li qed joffru Game Breaker u żgur li mhux se toħroġ iddiżappuntat. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. L-lera tajba l-kulħadd, nistgħu ngħidu illi bdejna l-ġimgħa bit-tajjeb wara riżultat diskustanti għalkemm telfa minima però xorta diskustanti ta' wieħed xejn kontra r-rivali tagħna Juventus. U qabel nibda magħkom bl-analiżi nixtieq insellem il-memorja ta' Sir Bobby Charlton li għalkemm ovvjament kull ma tagħna 25 sena ma niftakrux minn kif nisma l-istejjer tiegħu rajt ċertu dokumenti fuqu ta' il-futbol tad-dinja kollha speċjalment dak Ingliż. Ngħaddu l-ewwel għall-logħba tal-bieraħ. Bidliet li saru l-ewwel darba li kemm ilu mal-Milan s-sena 2021 Antonio Merante ex-goalkeeper ta' Parma u Roma
beda l-ewwel darba kontra Juventus. U onestament ma kienx logħba faċli għalih dan wara li kien hemm Manjan sospiż wara il-karta ħamra li qala mal-Ġenwa u bisfortuna kbira weġġa' wkoll Sportiello li ġie dan is-seknant Atalanta li ġie tieni tal-Milan. U qabel inkompli fuq din il-logħba jekk tippermettilu Freddy tu nixtieq ngħid illi jekk forsi tranġaw ħafna affarijiet fit-tim tal-Milan ħaġa li ma tranġax hija l-injuries illi qegħdin dejjem jiżdiedu. Issa l-aħħar waħda fuq Sportiello illi għalkemm jiena bħal ħafna mill-nies oħra kont qiegħed imbeżza dwar dak illi ġara ta' Sportiello, però l-bieraħ mente tagħna mhux sorpriża wera kemm goalkeeper kapaċi tantu hekk illi ma kellu torta xejn. Nitkellmu fuq Mirante, Rafael Leao u Giroud lura mal-ewwel ħdar u Florenzi lab flok Theo Hernandez. Bdejna l-partita bidu tajjeb ferm, ċans tajjeb fil-bidu tal-partita li ġie salvat tajjeb mill-goalkeeper Szczesny u mbagħad xi wara nofsija wara l-logħba fejn naħseb konna l-aħjar tim għax il-possess kien ta' 68 tal-Milan 32 il-Juventus ġiet il-karta ħamra ta' Malik tiegħu li onestament kienet l-iktar disappuntanti għalija għaliex differenza Malik tiegħu illi ovvjament mhux ngħid li huwa ħażin ħabba dak li jagħmel, però ma stennejtx li difensur ta' dak il-livell jagħmillek fawl li bażikament jisur għal karta ħamra. Kien raħħa raġel u ġibet il-Mojski letteralment mill-flok. Issa forsi mhux ma nistax ngħid li ma kienx ta' ħamra diretta għaliex kien l-aħħar raġel Mojski u l-fawl li jagħmel Malik tiegħu xejn ma kien tajjeb. Fuq dan il-fawl kif qed diżappunt ħafna għal Moċċija ma kien għaddej minn moħħu jista' jkun il-fixel jista' jkun ħaraq qabel Mojski, però naħseb li xorta seta' jiġi evitat u naħseb kellu jkun hemm mezz ta' komunikazzjoni bejn id-difensuri tal-Milan. Imma sfortunatament rridu naċċettaw dak il-bieraħ. Tispiċċa l-ewwel taqsima Milan barra l-ġirġol ground u l-iskor huwa ta' xejn b'xejn. Però il-bieraħ naħseb jiena it-tort mhux ħawwaħħala fil-plejers tal-Milan jew ħanejtilfu l-Milan, però opinjoni tiegħi naħseb Stefano Pioli ta' ir-rebħa lill-Juventus. U ħanejlek għal xiex. Għamel substitutions. Jinbidel Qadli. Għalija l-ikbar banalità li seta' għamel il-coach il-bieraħ. Kien qiegħed l-aħjar plejer kellu teknika tajba qed jixed għall-ballu u minflok jittorra Krunic. Illi kien jista' inbidlu fil-75 minuta fit maraw tal-Juventus. U huwa t-tort ta' Rade Krunic. U spjega torti għal xiex. Mhux għax xutja Locatelli ħabat miegħu u spiċċa mill Mirante, ġifieri bażikament mhux għax ħabat miegħu għax prova jikli u ġie ħażin, għaliex dik hija fil-logħob jiġru. Affarijiet jiġu fil-logħob meta plejer ikun jikklierja u jispiċċa jfall-ballun fix-xibka tiegħu stess. Ġifieri mhux dak il-punt. Però mhux hemm id-distanza bejn Krunic u Locatelli. U qisu Krunic għallu jiva sieħ biex xuttja taħt ċans iġbir ballun saqajh jixxuttja ferm minn barra l-kaxxa u nexxu jitfa' l-ballun fix-xibka. Jiena nemmen u anke minn Krunic biss, imma però Krunic kien l-aktar viċin, kellu jiġi klirjat. Krunic kellu jagħmel iktar ħiltu ġifier jiġri iktar u jippressa Locatelli biex jipprova jellif il-ballun. Imma mhux jisuqallu skurja, jisuqallu x-xutja. Ma nistennijiex minn plejer illi fil-bidu tal-istaġun kellu performances tajba. Il-bieraħ Qadli opinjoni tiegħi ma kellux l-ebda jinbidel. U ħanerġa' mmur fuq l-ewwel taqsima. Żball ieħor li għamel Stefano Pioli.
tkaċċa malik tiegħu, rrid daħħal suq, daħħal il-kalulu. All right, semmek bilna. Però mbagħad mhux xaqla Christian Pulisic. Opinjoni tiegħi kellu jinbir Olivier Giroud. Il-lejla tajba ħbib tiegħi, għal kontrarju tal-ħabib tiegħi Joseph Magri, kienet lejla tajba il-bieraħ fil-għaxija għax finalment irbaħna konfront dirett mal-Milan u meta tqis li mill-aħħar 5 logħbiet jekk min issa jersbal kull marbaħna huwa logħba waħda mal-Milan rebħata l-bieraħ ġiet bil-Malti bħala mitlu deb. Il-Juventus bħal Milan kellhom numru ta' plejers nieqsin mill-logħba kif qed issegwu fil-medja Taljana ta' min jgħid li minħabba l-aħħar skandlu ġdid li sfortunatament raqat il-futbol Taljan Fagioli għala sospensjoni ta' 7 xhur bot mill kull attività sportiva u għandu 5 xhur oħra li fihom irid jagħmel xi 10 sezzjonijiet fejn jiservu bħala terapija kontra il-lob tal-azzard u minnaw nagħmel appell biex kemm jista' jkun nżommu bot minn kull vizzju, mhux qed ngħid biss tal-vizzju tal-lob tal-azzard huwa x'inhu huwa l-vizzju, imma dak kien bracket. Barra nħuqqata sirt meta tasal il-waqfa tan-nazzjonal għax dax-xahar kellna din l-ixxu ta' Fagioli. Ix-xahar ieħor kellna l-ixxu ta' Pogba bid-doping, li kollu affarijiet ekstrakalċistiċi. Il-memorja daw ċara li fil-waqfa ta' Novembru tas-sena l-oħra ftit wara ir-reżenja M-Block il-management kollu tal-Juventus u nittama li f'Novembru 2023 ma jinqala xejn minn dan. Issa, li minn daw il-ġiex players li għandna kif ngħid, barra kien hemm il-captain Danilo li weġġa' mal-Brażil li sal-bieraħ kien lab kull logħba u hemm Alexandro jiena naħodha bħala aħbar tajba li ilu ammont ta' ġimgħat barra. Dak għandu madwar xahar u nofs, naħseb kif qed nikkalkula jien wasal iż-żmien li jidħol jiswa l-ħabta ta' nofs Novembru, jekk min issejjer żbaljat. Issa, barra minn hekk, l-attakkanti ewlenin tagħna Vlahovic u Chiesa bdew il-logħba bħala riservi. Vlahovic ma marx man-nazzjonal ta' pajjiżu, is-Serbja, kif ukoll minħabba inġeri li kellu u Chiesa kien ilu ma jitrenja sew 3 ġimgħat. Kienet ir-raba logħba konsekuttiva li l-Juventus ma qalgħux gold, xi ħaġa li fil-kampjonat Taljan tgħin ħafna biex tim jispiċċa fuq kemm jista' jkun fil-klassifika. Fl-assenza tal-Captain Danilo lab Rabiot, illi Rabiot irrid u ma jridx ifakkarni fil-goal straordinarju li kien għamel xi staġuni ilu kontra l-istess Milan. Il-logħba jiena għaliha kienet u kif beda jiżvolġi l-andament tal-lob kont naħseb li hija logħba li ġejja għad-draw. Draw ta' xejn jew wieħed, imma it-tkeċċija ta' djaw qalbet il-miżin favur Juventus. Però minkejja li t-tkeċċija kien fl-40 minuta presso poco, minkejja dik il-tkeċċija u l-Milan iva kellhom ħafna iktar possess dawk l-40 minuta. Xut wieħed ta' Giroud kien kapolavur jew miraklu jgħidu li trid ta' xesni li qed ikompli ħallas ta' dnubit tiegħu li kellu ma' Sassuolo. Għax dak il-ballun qalbu waqqaf li għax qed ħeġbru minn ġo xibka. Però oltre minn hekk ma kien hemm xejn ta' barra minn hawn li il-Milan għamlu fuq il-Juventus. Il-Juventus lejt minn l-ewwel taqsima wkoll kellhom ċans tajjeb ta' Ken. Il-bieraħ ta' min jirrimarka li Ken għamel fil-tkeċċija tiegħu. Mossa ta' attakkant ta' kalibru sa dartu kemm il-darba mhux ħanqod niddejjaq ngħid is-sena l-oħra, biss dal-aħħar għaddej minn vena pjuttost tajba ħafna u
li kieku ġi waħdu wiċċ mal-goaler ma nafx kien jiġri. Ovvjament, meta l-ballun ikun ġie depositat fix-xibka, jkun ġie depositat fix-xibka. Li joġobni ħafna l-Juventus, Gatti fakan ħafna fi żmien meta kien jilgħab Chiellini. Forsi ma kienx pari passu ma' Rafa Leao, kien aħjar minnu ma' il-grinta li wara dan il-plejer kienet xi ħaġa inkredibbli. U dan il-plejer Gatti jen ħafna lil-Wea illi kellu logħba tajba ħafna l-bieraħ fuq in-naħa ta' l-emenija tal-faxxa Juventina li kien minn ballun tiegħu illi finalment imbagħad ġie il-gow ta' Locatelli li fil-verità kien autogow sfortunat ta' Krunic. Iktar il-malesti ma jaħmlux il-Krunic, iktar ġietu ħażina. U ta' min jgħid li kien 22 ta' Ottubru tal-2016 li bin-numru 73 Locatelli kien sambrilna ballun fix-xibka meta hu kien plejer mal-Milan u kien konnejt ma' doffida xi plejeru. U kellu jkun 22 ta' Ottubru minn ġdid illi b'azzjoni simili ħafna ma inverta l-lasta. Minna l-oħra, aħna l-Juventini għanna ħabta l-oħretien ta' ġifieri jien nitkellemu li ju li nissottovaluta ħafna l-Rugani. Però kull meta Rugani ġim sejjaħ għal-kawża dejjem qiegħda dmiru b'responsabilità u ftit li xejn ħareġna b'diżappunt. U l-bieraħ kienet logħba oħra li ikolli ngħid li Rugani għamel tajjeb ħafna. Ġifieri fuq dik il-faxxa Rugani, speċjalment fl-ewwel taqsima kien hemm Kostic li jenu ħafna bil-bla li hemm. Jena anka ħanati ftit il-paġelli li nagħti tas-soltu, ġifieri wara li tajdi din l-analiżi il-xesni tiħsebha speċjalment minħabba l-miraklu li jagħmel kif tiġed. Gatti intiħsitta sostitwit minn Hussein li rrid ngħid kemmtejn fuqu. Dan huwa plejer ta' 18-il sena, il-bieraħ daħal fil-pitch sangue freddo kif jgħidu t-Taljani, qisu veteran kif qal Allegri ta' 30 sena. U qablu ħafna ma' Ciro Ferrara. Impressjonatni ħafna l-personalità tiegħu, il-mod kif beda jmexxi il-ballun fuq wara. Qisu letteralment veteran. Ovvjament ma narawx kbir, għadu fl-istadju inizjali tiegħu, imma grazzi għal-nursery f'Vajo kif jgħidu t-Taljani għall-Under 23 u l-Primavera tal-Juventus, bdejna naqtu ftit il-frott. Ħassra li l-Under 23 tal-Juventus dis-sena xejn huma sejrin tajjeb, il-bieraħ telf oħra fil-Mokkagatta kontra Perugia, Mokkagatta u għal-ground fejn jilabu il-Juventus f'Alessandria biex niftehmu. Imma ma rridx nisbija u nitkellem fuq l-Under 23. Bremer il-bieraħ naħseb komplejt il-prestazzjonijiet fuq il-logħba preċedenti għax kifet fil-videos preċedenti ma tantx kellu staġun kien wow qalbi ħaqqu 6.5 u Rugani ħaqqu 6. Wea fil-Grand fejn ibrilla missieru f'nofs id-disajnijiet inti 6.5 sostitwit minn Meretti mhux ħanti l-ebda vot. Forsi Mekken il-bieraħ ma kellux xi logħba, ma kienx ħażin, ma kienx l-aħjar logħba tiegħu il-bieraħ, imma 5.5 Locatelli qed naraħ jimprovja u jalla jkompli f'Vjena 7 Rabiot minna il-plejer li l-abta plejer ieħor Kostic 6.5 sostitwit minn Cambiaso li fakkarni ħafna fl-ewwel logħba li għamel mal-Udinese u 6.5 oħra. Skużawna ħafna tal-intervent tal-ħsara teknika li kelli minn naħa tiegħi jiddispjaċini li ma stajtx inkompli. Nkomplu fejn kont ħallejt żball ieħor li għamel il-coach ta' Milan Stefano Pioli l-bieraħ filgħaxija meta wara tkeċċija ta' Malik ċijaw ma nafx kif qala lill-Pulisic meta l-iktar wieħed plejer li huwa ħafif, l-iktar wieħed li għandu sprinta u l-iktar wieħed li għandu ġirja tajba li seta' joħloq azzjoni ta' gol.
onestament, u Olivier Giroud apparti ċans li kellu fi ftit minuti tal-partita illi ġab sejf tajjeb il-gowler tal-Juventus Szczesny mbagħad qisna ma rajniex iktar. U wkoll fuq Tomori ovvjament dejjem għamel xogħol tajjeb, naħseb illi l-bieraħ u Mirante kienu l-aħjar ġiex fil-ground waqt il-logħba kontra l-Juventus. Rafael Leao li għamel kemm seta' kien hemm ukoll fejn prova joħloq għal azzjoni u xut dirett li ħabat ma' Ruggiani, ħabat ġifieri ma' l-flok ma' Sider Ruggiani illi żgur ovvjament ma kien hemm l-ebda konnezzjoni bejn il-ballun u idejh, però mhux ħanoqgħod nagħti punti, però jkolli nagħti performance tat-tim kif kien impih forward inkun ġifieri ħanin li qed nagħti for lit-tim tal-Milan bħala persuna nħobb il-Milan u qed nitkellem kontra qalb illum b'ħafsa ta' qalb, però l-bieraħ ma stajniex prestazzjoni u alla ħares l-erba' li ġej nerġgħu nilagħbu b'dan il-mod kontra l-PSG għax għandhom kif jgħidu l-Malti ituna damdima kbira flok nuża kelma oħra. U jidher li naqat magħna l-ħabib tagħna Mark Kembri. Mark insellem-lek u ovvjament insab ferħan. U ovvjament insab ħafna iktar ferħan minn illum. Kontent jiena li rbaħna konfront dirett u wara ħafna żmien mhux għax kontrikom biss, konninna ma nirpu kontrikom, imma konninna fuq minn staġun ma nirpu konfront dirett, ma jfissirx li ħanaraw kbir u ħawana tim talik għax jiena fermament nemmen li l-Inter huma biss jistgħu jitilfu il-kampjonat minn idejhom baxxejna l-tim tad-direttur ukoll dela l-ewwel ġifieri imma għall-ammont kbir ta' żgħażagħ li hemm qegħdin nippruvaw nibnu l-futur kif għamiltu intom fil-passat qabel ħadtu il-lig ta' sena l-oħra tal-2022. Dik il-vjenet ifakruni l-Juventus bħalissa jiġifieri irridu nistapportu. Ekku Mark naqbel miegħek perfettament u hemm bżonn li naħseb jerġa' jieħu l-ħajja l-futbol Taljan bil-affarijiet li qed isiru ħansemmi Davide Calabria captain li wkoll tela ma' mal-Milan Primavera. Naħseb u l-bieraħ naħseb għax ma semmejtux kien hemm intervent tajjeb. Però jien naħseb Mark il-bieraħ il-Milan ħarġu fl-ewwel fitmu ħarġu kargati ħafna iktar mit-tim tal-Juventus. 100%. Speċjalment fejn fl-ewwel minuta kien issejjer 17 minuta iċ-ċans tajjeb ta' Olivier Giroud illi tajjeb Szczesny u onestament ħanitkellem Mark inti Juventinu stekku l-Juventus iktar minni ma nafx għalfejn xi kultant ikun hemm min maqdar il-Szczesny ovvjament kontra s-Sassuolo kellu logħba ħażina, però naħseb kull futbol tiġi logħba ħażina. Efhimni, Szczesny għandu ħabta illi jew jagħmellek mirakli, jew jagħmellek l-iktar affarijiet stupidi. Il-laqas istenna minn goalkeeper tan-nursery tal-under 16. U dik il-problema. U jiena niftakru meta kien mal-Arsenal, forsi inti żgħar minn nisew xi 15-il sena, u kien jaffex taffeċ kolossali. U kont ngħid ma' Roma kien irranġa ħafna. U kien l-istess Buffon li l-Juventus kien qalilhom isma' ħudu lil Nilu. U l-istess Buffon kien qal lill-Juventus biex jieħdu lil Mike Maignan. Għallhom isma' ibatu skawza ġew gowler fenomenali. Ma l-Juventus ma kienux daw kasu. L-ewwel semmejt il-Mike Maignan ukoll. U fil-fatt naħseb Mark raġuni oħra li t-tim ta' Milan huwa kien naqa' mifxul ovvjament bidlet il-logħba naqblu l-karta ħamra ta' Malik Ċiaw għax jaf forsi l-affarijiet kienu jkunu differenti. Minix inneħħi l-ebda mertu li t-tim tal-Juventus għat 3 punti li kiseb il-bieraħ. Importanti barru. Kien hemm ukoll kont ħansemmihom Mike Maignan u Theo Hernandez, però naħseb l-iktar player li nħass kien Theo Hernandez għax naħseb Florenzi li lab il-pożizzjoni tiegħu ma naħsibx li kien ħażin, però ma bedix jiġi mal-linja l-mod kif jiġi Theo Hernandez u naħseb beda jkun hemm nuqqas ta' ftehim bejnu u bejn Rafael Leao. Theo Hernandez wieħed hawn fis-sens u l-Milan qishom f'dik in-naħa mingħajru jbatu. Ħammer lilek fuq il-Milan li segwihom ħafna iktar minni. Ekku. Ġifieri, kumment li qal Galeoni għallejla li ma nafx taqbilx miegħu inti bħala Milanist u diskriva lil Milan bħala tim monotonu u li ftit jagħti xuttijiet ġolla sta meta għall-Inter huma aktar slavaġ fis-sens jiskurjaw iktar u ma remmix lin Napoli. U Napoli qed nibla naqal sini għax daqqa waħda qabdu jirbħu ukoll. Ekku u għadha minnhom dawk. By the way,
nkompli fuq l-qalka preċedentament, niddeplora kull inċident li ġara bejn il-Verona u l-Napoli. Ma tantx jagħmel għajb u l-futbol Taljan tiġa jetsew. U dak li Ekku. kwid barra l-ground ikun jonqos. Le, fimni, jena onestament kif qed inti naqbel miegħek illi il-level tal-futbol Taljan u ħajkolli ngħid kontra qalbi naħseb il-futbol Ingliż huwa ferm iktar matur minn kull aspett mill-futbol Taljan. U naħseb f'inċident li ġara nhar is-Sibt u xek nhar is-Sibt intlabet Wara nofsinhar ġraw l-inċidenti. wara nofsinhar intlabet dik il-logħba u ħanejlek il-pudina li ġrat barra l-ground żgur ma tagħtix Eżatt, ma tagħtix eżempju l-istilel li jridu jitilgħu fil-futbol eżatt. illi ġejjin. Ninkoblu fuq Milan Juventus naħseb ukoll il-bieraħ naħseb Gatti wkoll qisu kien hemmhekk il-ħin kollu tul il-ħin li kienet jilgħab. Jiena fakkarni meta Chiellini kien għadu jibda mal-Juventus. U li rrid ngħid spunt għax Pioli għala karta safra wara xi 22 fawl jew xi ħaġa hekk qal jew intervent iktar minn fawl. Ifhimni, dan ir-referi jiddeċid, però ma rajtx li kien hemm azzjonijiet li tgħid kienu kontroversjali fuq Gatti, ħanejdlek. Ekku, pero jina naħseb illi naqbel ma Pioli naqa fuq dil-ħaġa mill-fawl li għamel fuq mhux il-fawl, skużani, il-ġibda fuq Rafael Leao nemmen illi kien la tkun ta' naqa safra, però kif qed inti fl-aħħar mir-raħħal id-deċiżjoni finali. Rafael Leao il-bieraħ impressjonatni kemm huwa plejer veloċi u tajjeb, Tajjeb, Fortunatament hemm wara tkeċċija ta' Malik tiegħu naħseb mhux Rafael Leao bis-sittim kollu tħarbat. Ekk jisom il-Milan tħarbtu. U Juventus ma kompromottewx il-logħba lejn l-aħħar, u mbagħad beda x-show tal-Allegri ninża ingravata jwadda Onestament, meta kellek tim li qed jirbaħ kien naħseb fl-aħħar minuti kontu aħjar minna, kien hemm Imma xorta ma pretenda li jkunu aħjar kif il-mod kif jibdew jamministraw il-logħba. U naħseb il-bieraħ kien sorpriża tiegħi l-gowl Antonio Mirante għax naħseb għamel biċċa xogħol tajba għalkemm mill-gowl naħseb ma kellu l-ebda torb. Ifhimni, u Mirante wara kollox dejjem qed admiru tajjeb. Jiena niftakru mal-Juventus fil-primavera u anke niftakru u rajtu bajnejja jilgħab jiena x'jiena kont mort nara Juventus fis-Serja B ma' Spezia u rajt logħba sieħa tiegħu. Imma ninsa dik il-biċċa xogħol xrajt jien fl-2007 fl-10 ta' Ġunju ta' dakinhar. Imma niftakruh mar-Roma, mal-Bologna u dejjem kien goalkeeper titolari, ġifieri u llum mhux żgħir għandu 40 sena da. Għandu 40 sena u għamel Però Mark jiena naħseb ħaġa oħra, apparti li l-bieraħ tilef il-Milan bħala tim, jiena nippunta subajja lej persuna waħda li huwa il-coach tal-tagħna Stefano Pioli. Ħanejlek għal xiex. Għadli opinjoni tiegħi il-bieraħ kien l-aħjar plejer fil-ground fim minnhom. Veru tajjeb dak il-plejer. Għadli plejer tajjeb, eżatt dan biex qabad però jista' jagħti ħinu. Ma kienx il-moment meta konna xejn b'xejn u kieku eżempju bqajna xejn b'xejn mhux ħanejlek li kien ir-riżultat tajjeb li għannaha jew għannaha l-oħra però konna nieħdu punt u konna niġu eżatt ras imbras mat-tim tal-Inter. Intom mal-Inter. Daħħal il-Krunic issa ma nafx hekk taqbilx miegħi mbattat. Il-prediction tiegħi kienet ta' draw qabel il-logħba kieku saqsejna qabel. Però għalija it-tort kollu tal-gowl tal-Locatelli li ta' xut tajjeb, it-tort huwa ta' Krunic, imma huwa ta' Krunic għal xiex. Mhux għax eżempju ix-xutti ħabat miegħu prova jitriflektih u ġieħ ħażin u għalek il-Mirante għax dik ħaġa li ġrat anke l-aqwa defensur. Darba anke Paolo Maldini kien ġrat. Nsejt kont minn is-sejjer żballi għalla kux ir-Roma kienu t-tim tal-ħabib tagħna Karl. Però mhux jekk Locatelli quddiemek tajtu ċans jikkontrolla l-ballun jagħmlu kif irridu u inti bqajt jisek hekk sejjer hekk ta' parsi biex Malik ħadd iklerja. Kien għalija Krunic kellu jagħmel azzjoni li jipprova jieħu l-ballun minn saqaj Locatelli. Krunic kellu jkun reattiv aktar qabel ma xutja huwa stess. Naħseb jiena. Ifhimni, dik għalhekk kull azzjoni tiddetermina l-logħba, sens kieku kif ftit ċentimetri l-bot ma kienx ħajortu, ma kienx forsi jiġri dak li ġara. Li kieku jiena flokok li tinkwetani li nitleb ġiex konfronti diretti mal-Inter u mal-Milan u issa tkun logħba man-Napoli. Konfront dirett ieħor. Konfront dirett ieħor, ovvjament jiena għalkemm inżomm mal-Juventus. Kulħadd jaf li Napoli żgur mhumiex l-iktar tim favorit tiegħi, ġifieri. Le. Ġifieri far from it. Għax jekk tgħidli
Inti preferi jħollik bej l-Inter u Napoli għandi tweġiba, ġifiri fl-aħħar mill-aħħar. ħankun U onestament, ħanitkellem rigward Napoli Milan, anka fl-istorja tal-passat, dejjem in-Napoli kellhom dak it-tip ta' ħdura lejn il-Milan wara speċjalment wara l-kampjonat tan-Nord. tal-88, ekku. Eżatt, għax l-inqala mal-Verona ukoll għandha żerja fiha il-biċċa. Però jiena nemmen illi Mike Maignan u Theo Hernandez li jista' jerġgħu jirritornaw. Il-Milan Nemmen forsi l-istorja nemmen illi tkun differenti, però naħseb alla ħares kif labna l-bieraħ nilagħbu kontra l-PSG nhar-l-erba' li ġej naħseb fl-ewwel ħaf ituna mill-lanqas tliet goals. Naħseb Ma qas il-PSG mu medin għaddejjin sewta. Iva, ma onestament huma fl-Ewropa. Però nemmen illi U l-Milan iridu rebħ obbligatorja sa fejn nafjen għax kull m'għandhom ġiex punti jew. Ekku, kull manna ġiġ ġojiet drota xejn bxejn. Ovvjament kienu ġiġ prestazzjonijiet tajbin li ovvjament ma sibniex ix-xibka, nemmen li kontra Newcastle konna ħafna ħjar milli mal-Borussia Dortmund u issa ġifieri labna il-bieraħ partita kontra tim b'saħħtu mhux inti mal-Juventus imma però l-Juventus ħamlu logħba tajba. Il-Juventus ma stax ngħid li huwa l-iktar tim b'saħħtu li hemm. Orajt għandna li sem imma irridu nikkontentaw bli hemm bil-limitazzjonijiet tagħna. Pero jiena naħseb bħala Juventin ikolli ngħid l-iktar per li ddeżappuntanni kien naħseb Dusan Vlahovic min-naħa tal-Juventus ma rajtux fisu kien ġolloba. Vlahovic ġej minn żmien li kien imweġġa' u dik taffettwa wkoll hu. Ekku. Jiġifieri. Ġifieri tittara s-sitwazzjoni holistika u tal-affari kif kienet. Vlahovic ta' min jgħid li dil-ġimgħa laqgħu ġo Madrid ma' tfajla sa kienx Madrid ma' tfajla, jekk kienu dejjem, jekk kienx Madrid xem xi ħaġa naf ma' Real Madrid, ma nafx, ma ħafna gossip fil-medja Taljana wkoll. Jiena onestament dil-ġimgħa kelli l-unur li niltaqa' mal-leġenda tal-Milan Andriy Shevchenko. Meta ġej u ġew l-Ukrajna u Malta. Unur kbir. U bdejt inġib ħafna xieni li segwejt. Dusan Vlahovic, plejer li fakkarni f'Pippo Inzaghi li kien tal-Milan. U ngħidlek għaliex għalfejn qed nagħmel il-konnessjoni bejn Shevchenko u Pippo Inzaghi. Shevchenko kulħadd kont kien jaw l-Inzaghi bħala tarbija u Shevchenko il-marfa li tisqih. Għaliex Shevchenko kienet il-azzjonijiet u jsib ix-xibka. Ġifieri naħseb Dusan Vlahovic jisu dak il-per bħal huwa naħseb Lautaro Martinez tal-Inter għaliex mhuwiex plejer li jitribilja bħalma kien Inzaghi, però plejer li jekk jaqbad il-ballun fil-kaxxa 99.9% li ħajjiskurja. U l-bieraħ m'hemmx ma tantx hemm min jitimgħu. Dik hija problema. Però naħseb mhux m'hemmx min jitilgħu naħseb Federico Chiesa għadu mhuwiex dak il-100% Chiesa li kien fil-Euro tal-2021. Naħseb jien. Ġejment li ġimgħat nieqes mit-taħriġ ukoll, Diki. U onestament naħseb kemm ilu ma' Juventus Chiesa ma tantx kellu xi xorti tajba biex niftakar fis-sena 2022. Kien issejjer żball Mark kontra Roma kien weġġaw xi jekk minn Jannar tal-2022. Ekku, niftakar b'3. Eżatt, u kontu naħseb dakinhar kontu din kitab kontu din kitab minn taħt. Dakinhar Juventus kienu qegħdin kitabu minn taħt jekk minn issejjer żball u baddawru logħba għal U jisu minn dakinhar law Federico Chiesa għadu maġġi sfortunatament. Bada jiġi naqraf tiegħu lejn l-aħħar tas-season ieħor meta kien dak il-balbu li jagħta ta' x'ismu tal-punti. U qed insemmi l-punti il-Milan minħabba tonali ma nafx jistgħux jissejħu għal xi proċediment peress li jħolla fuq il-Milan. Hija Milan u Juventus forsi kien hemm mumenti fejn ma kienx logħba daqshekk feliċi, it-tnejn li huma naħseb ma kellhomx aħbarijiet daqshekk tajbin il-Milan min-naħa ta' Tonali u l-Juventus min-naħa ta' Fagioli. U onestament ekku, u onestament jiddispjaċina ħafna kemm għal Tonali u kemm għal Fagioli għax ovvjament naħseb huma ġiex żgħażagħ illi kellhom futur li jagħtu dera sabiħa għall-futbol Taljan, però sfortunatament xi kultant il-flus jamuk kif jgħid il-Malti. Għalhekk jiena qed nispera li Dean Huijsen l-Olandiż li lab il-bieraħ għalkemm kellu debut feliċi ma jarax kbir għax żagħżugħ taf jew jaqalek il-moral jekk tiġik ħażina jew tikbillek rasek u ma nixtieqx la tiġri waħda laqqas tiġri l-oħra. U wkoll
qiegħed ukoll naħseb jissemma l-plejer Taljan ta' Milan Nicolo Barella, ovvjament bħala Milanist mhux xi plejer favorit tiegħi, però jkolli ngħid li bħala fan tat-tim nazzjonali Taljan huwa wieħed mill-aqwa plejers li hemm ġol Italja u naħseb jekk jispiċċa fl-istess sitwazzjoni ta' Tonali u Fagioli naħseb sfortunatament il-futbol Taljan ħankomplu ntuħ daqqa l-isfel. Imma insomma, aħna wasalna biex nagħlquha għal-lejla, kien ta' pjaċir il-konverzazzjoni ta' ftit minuti miegħek. Nfakkarkom li madwar si oħra dan il-programm ħajt tkun tistgħu ssibu fuq il-YouTube channel tal-Kamra Sportiva. U rrid nfakkarkom li d-direttur għada ħajidħol live wara l-logħba li l-Inter jilagħbu fiċ-Champions League kontra Salzburg li on paper ma narax li jistgħu jfalluha, imma ovvjament mhix ġdid fl-Ewropa kull logħba fiha storja. Jiġifieri ħadd ma jrid jiġi sottovalutat u sa ngħaddi l-aħħar kelma fidejk. Grazzi Mark, kien pjaċir tiegħi wkoll diskussjoni interessanti li kellna jiena u inti l-lejla. Nixtiequ Mark kull ma nagħmlu kieku ma kinux għal dawn l-sponsors kieku aħna diffiċli biex idinaw Game Breaker, El Catalan u The Barber Room u Spaces u wkoll Spaces hemm skużawni. U Mark, ovvjament, m'intix ħatiħu għalik jekk ngħidlek li jiena ħanerġa' nkun tal-ħamis wara l-logħba taċ-Champions League jiena nkun magħkom meta nhar il-ħamis wara l-logħba taċ-Champions League u mbagħad nerġgħu niltaqgħu l-ħadd fil-għaxija l-logħba diffiċli soħma diffiċli l-oħra Napoli Milan. Grazzi nsellimlek. Għandhom logħba diffiċli mal-Verona, mhux bil-leħom. Ekku l-Verona l-kemm Ekku l-Verona għal-kemm għedin f'iħ ta' klassifika, però nemmen li meta jiġu timijiet kbar bħalhuma Juventus Milan dejjem jagħtu il-100%. Dak kien kollox, grazzi Mark, il-lejl tajjeb li kom kollha għanzi tal-segwejtuna.